Min jien? Jien ma jien xejn? Jien għaxxejn aħjar minni? Ekk kienet twieġeb Guza Mifsud li twildet is-Siġġiewi fis-27 ta' Jannar 1923. Għaddiet żożita tgħin lil tal-familja fix-xogħol tar-raba. Kienet ukoll membru fil-Filja di Marija fl-Azzjoni Kattolika, delegata tal-Morda, u flimkien ma' 12-il tfajla oħra kienet tħossib l-adorazzjoni il-lampa l-ħajja. Iżda żgur li l-aktar li kienet magħrufa kien għall-għad kbir ta' familji li resqet biex jagħmlu l-att tal-Konsagrazzjoni lill-qalb imqazza ta' Ġesù u l-qalb la tibgħa ta' Marija. Meta kellha madwar 28 sena, tajt li viżjoni l-Madonna tal-Bita biex tpinġija u tagħtiha titolu Madonna tal-Konsagrazzjoni. Meta Guza weġbita li mhijiex kapaċi, il-Madonna qaltilha biex tagħmel kollox taħt id-direzzjoni tagħha, qaltilha biex taqbad il-ktib tat-talb li kellha fil-kexxun tal-gradenza u tad-datta santa li kien hemm fih sabiex iġiba tixbaħ kif kienet rata fil-viżjoni. Skont Guza, il-Madonna qaltilha li hija kienet ikkonsagrata lill-Alla sa minn ġkunita u ħadd fid-dinja ma ta' dan it-titolu. Guza tajt ukoll li kienet rat lill-Madonna fuq siġra tan-nasbli fil-Girgenti. Fl-1983, Monsignor Salvatore Grima, id-direttur spiritwali tagħha, ħeġġiġa biex tibda titkellem pubblikament dwar dawn il-ġrajiet. Iżda l-ewwel tkellmet biss dwar it-titolu Madonna tal-Konsagrazzjoni. Kien biss sentejn wara li bl-inkoraġġament ta' Monsignor Amante Bontempo tkellmet dwar id-deriet tal-Girgenti. Fil-5 ta' Mejju 1986, Guza tellet statwa tal-Madonna fil-Girgenti u bdiet torganizza laqgħat ta' talb sabiex matulhom barra li tagħti qima lill-Alla u xxerret devozzjoni lejn l-Ewkaristija u l-Madonna, kienet twassal il-messaġġi li tajt li kien ikollha mill-istess Madonna, minn Ġesù tal-Ewkaristija, minn San Mikel Arkanġlu, minn San Giuseppe, għaddisin u erwih twajba oħra. Jista' jingħad li fid-diskorsi tagħha Guza kienet tikkundanna l-mibeda, il-qtil ta' nies innoċenti kemm bil-gwerer kif ukoll bl-abort, id-nubiet kontra l-imqazza purità, in-nuqqas ta' fidi u d-disprezz li jirċievi Ġesù tal-Ewkaristija, mod speċjali waqt il-Quddiesa s-Sewda. Fil-waqt li kienet tisħaq ħafna favur l-imħabba lejn is-Santissima Trinità, il-Madonna u lejn il-proxmu tagħha. Li fost dawk li kienu jisimawa għadu jidwi l-appell tagħha biex ma nkunux egoisti fit-talb tagħna, biex naħdmu għal-vera paċi li għandna nofru d-batijiet u l-martana għal-bżonnijiet tad-dinja u għal-konverżjoni tal-midinbin, biex napprezzaw id-batija li bata Kristu għalina u kemm għandna nirringrazzjaw tal-li ħallilna lilu n-nifsu fl-Ewkaristija. Il-ħeġġa, il-ħlewwa u l-imħabba li kienet titkellem bihom meta semmi l-Ewkaristija żgur li jibqgħu imnaqxin fil-qalb ta' kull min semaħħa. Għalkemm Guza m'għadix magħna, iżda kliema għadu jidwi fil-moħħ u l-qlub ta' ħafna. Żgur li mis-sema qiegħda titlob għalina sabiex dak li jiżeret fl-inħawi tal-Girgenti ikompli jikber.
Aktar irwieħ jersqu lejn Alla permezz tal-Virġin Marija u f'Malta u d-dinja, is-saltan il-vera paċi tal-Mulej.